L-email minn whistleblower fil-każ Tawdex David Aġus żamma moħbija kemm qabel u anke wara li faqqa l-każ. Bl-iskuża li l-kuntrattur kellmu fuq xogħlijiet pubbliċi u li kien fl-oppożizzjoni meta batlu biex jgħidu li ma tħallas, David Aġus qed jgħid li żamm l-email għalih. Minkejja li jagħmel hekk f'każ li jista' jirriżulta li huwa wieħed mill-aktar serji l uffiċjali tal-partit qed jiddefenduh. Naħseb. Għamel sew li żomma għalih l-email. Deru dak il-ċirkostanzi illi żamma għalih jipprova jsib soluzzjoni hu. Fawdex qed ikun allegat li r-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono kien jibgħat ħaddiema jagħmlu xogħol fil-privat u f'kunsilli lokali kontra r-regoli. Dan għax ħallas il-Ministeru Tawdex fuq riċevuti ta' xogħol finta li qatt ma jkun sar. L-erba l-Malta Today irrapportat li hemm it-tielet whistleblower li resaq il-qudiem biex jissostanza dawn l-allegazzjonijiet. Jirriżulta li kien wieħed minn dawn it-tliet whistleblowers li kellem lil David Aġus. Il-kuntrattur qal lil Aġus li jagħmel xogħol fl-arb biex is-sindku jidher iktar popolari u anke għal Giovanna De Bono. Ċettabli għalik li ma tkellemx dwar l-email. Jekk David ra illi ma kien hemm xejn ħażin fl-email, ovvjament allura ma għamel xejn ħażin. Tlabna tweġiba aktar ċara u għal dan De Marco wieġeb hekk. Mija mhux kwistjoni li jekk hux aċċettabbli jew le. Jiġifieri ngħid ma naħsibx li jagħmel xi ħaġa inaċċettabbli għaliex ma ġiex ikellem lili bħala viċi kap jew ma nafx jagħmel jekk kellimx ma' Dottor Simon Busuttil jew le.